rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna matul Mejju reġet naqset għarraba xar konsekutif grazzi għal-inizjattiva stabilta daħreċ mill-axar ċifri tal-Eurostat l-Uffiċu tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Għawn jirriżulta kif fil-xar ta' Mejju rata tal inflazzjoni kienet ta' 2.3% li jinqas mir-rata medja tal l-inflazzjoni fil zona euro dik ta' 2.6% minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll kif irata l-inflazzjoni ki f'pajjiżna naqset mod konsiderevoli minn jannar li għadda ix qabel daħlet fis-seħħ l izzjattiva stabilta Dan kif jannar li għadda irata l-inflazzjoni kienet ta' 3.7% waqt li issa niżlet bi punt perċentwali u nofs. l izzjattiva stabilta daħlet fis-seħħ fil-bidu ta' frar li għadda hekk kif sar it-tielet pat soċjali bel gvern l-importaturi u l-bejja tal-merċa دا وصل باش البرتزة اكتر من 450 برودوت من 15 الكاتغورية تا اكل اسنسيالي نقصه بـ 15% وسيبقوز تابلت سامل النقص اوتوبرو لجاي l effettività ta' din l t-der u kol t qabbel irrat ta' meju ta' din l-sena ma l-istess xar issa l-ohra dan kif sena ilu irrat ta' l-inflazzjoni kiena ta' 6.3% waqt li issa nizlet għal 2.3% t-naqis ta' 4% dan it is għawif l-inflazzjoni s ukoll u kol il-gvern imesġi mill prem Robert Tabela zam fust l-ohrajn il-prezzi t u l-fjewil stabli u familji kif negozji maqlub ta' qazz ta' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea, fejn fl-aħħar sentej il pizziet fuq l-popli tagħhom b'riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna.